wassal bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence. Tonello bela jisselmilkom jagħtikom merħba għat 58 episodju mis-sensiela Botta u Risposta. Illum għandna programm kemm xejn differenti minn dak tas-soltu u wkoll illum jkun programm illi kien hemm diversi segwaċi li xtaquna illi nagħmlu dan għaliex illejla għandna l-pjaċir illi jkollna magħna l-ħatli l-ex coach tat-tim nazzjonali Malti u wkoll xef de missjon tal-Kumitat Olimpiku Malti Pippo Bsajla. Pippo, l-ewwel qed insellimlek. Nsellem lilek u kulħadd li ħajkun magħna llejla. Fil-fatt ukoll kif kont qed ngħidilhom u kif qedtlek xi ftit tal-ħin qabel ma bdejna kien hemm divers segwaċi li lila qaluli Antonello missek tagħmel intervista l-Pippo Bsajla xi darba sa fl-aħħar waslet din il-ġurnata u ninsab konvint li ser ikollna dibattitu interessanti bejnietna kif ukoll malli jingħaqad magħna minn ftit ieħor ukoll il-mistieden residenti tagħna Roberto De Brincat. Infakkarkom ukoll li lejla ħankunu f'xandira diretta daqstant min jixtieq isaqsini domanda lil Pippo jew forsi jkompli ma dak li se niddiskutu llejla nfakrukom illi fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna marbuta ma' din l-istess stream intom tistgħu wkoll tingħaqdu magħna staqsu d-domandi li tixtiequ issaqsu l-Pippo u ninsab ċert illi ser ikun il-mistieden speċjali tagħna llejla ser ikun qiegħed iwieġeb dawn id-domandi li forsi xi kursi tali għandkom intom segwaċi tagħna u ninsabu ċerti li wkoll illejla se nkunu qegħdin issegwu dan il-programm. Biss ukoll ta' min jinnota li bħalissa għaddejja logħba ta' ħbiberija fl-Istedjum Nazzjonali f'Taqali fejn Malta qed tirbaħ 2-1 mal-Slovenja. Andra Spora jiftaħ l-iskor fis-27 minuta, Matthew Gollajmir fl-54 minuta jġib id-dro u Stephen Pizzani 4 minuti wara jiskurja wkoll il-gowl ta' dan il-vantaġġ momentanju fuq it-tim nazzjonali Malti. Ser nitkellmu iżjed tard biss Pippo. Mill-ġdid grazzi tal-lejla tinsab magħna, ninsabu onorati illi l-lejla se nagħmlu din l-intervista. Xtaqt nibda billi nsaqsik kif ġietek il-ħajra li tibda l-karriera ta' coach minn daqshekk kmieni meta tqis il-liċenzja tal-coaching. ġibta ta' 21 sena. Jien kont immur kulleġġ fejn konna borders, ġifieri noqogħdu hemmhekk, konna nitlu f'Settembru noħorġu f'Diċembru ġimgħa qabel il-miliet. Bis-Sibt u l-Ħadd ovvjament hemmhekk. U fil-kurrikulum kellna 14 siegħa sport fil-ġimgħa, sport varjat mhux futbol biss. U skont ukoll il-perjodu tas-sena, jekk ir-rebbija, jekk ix-xitwa, jekk is-sajf, skont it-term skolastiku. Jien kont naqra boċċu, anzi kont oħxon mhux boċċu. U ovvjament ma stajtx nilgħab kif xtaqt jien meta konna nilagħbu logħbiet bejn il-klassijiet u affarijiet. U b'kultura daqshekk qawwija tal-isport rrid insib nix biex jien nista' nipprattika l-isport biex inkun parti mill-peer group tal-klassi tiegħi. U fett li mmur nara training session ta' Wolverhampton Wanderers li kienu għaw Malta fl-istadium l-antik tal-Gżira u ġbitni dik id-disciplina, dik is-sens ta' organizzazzjoni, dak il-tip ta' leadership illi kien hemm fost il-coaching staff tal-Wolves. U dan huwa mezz vehicle
illi jien nista' nesprimi t-talent tiegħi. Nonostante l-fatt li kont toħxon u ma stajx nilgħab il-futbol biħxuna li kelli. Allura qatt kelli forsi 12-13 u qatt ħadd it-timijiet kellimt mal-sports master u rejt ix-xewqa tiegħi qatt nixtieq nittrejnja t-timijiet tal-under 13 dak iż-żmien il-leagues tal-iskejjel kienu organizzati u vera akkaniti, l-under 15 u l-under 19 kienna 3 timijiet tal-futbol. U ħadthom fidejja. U bil-mod il-mod bdejt ovvjament naqra, dak iż-żmien ma kienx hemm internet għax kienet ngħidlek fl-early 1970s. U hekk kif spiċċajt mill-sixth form ġewwa dal-kulleġġ stess, mort l-Università l-Amerika u hemmhekk għamilt kors tal-sport, fiżjoloġija u affarijiet oħrajn. Propjament jien kont qed nistudja l-ekonomija u l-accountancy, però hemmhekk jagħmlu żewġ semesters mhux tlieta, żewġ terms mhux tlieta, u in between ix-shoulder semester tagħżel oġġetti li m'għandux x'aqsam xejn ma li tkun qed tistudja biex tieħu l-lawrea. U jien dejjem kont nistudja, meta kont hemmhekk, propju l-isport. Allura il-konoxxenza tiegħi, l-edukazzjoni tiegħi bdiet tiżdied. Ġiet dura Malta u ta' fil-1976 ħadtu fil-tim tal-Luxor tal-Under 16 li kien jilgħab dak iż-żmien laqas fl-MFA fl-SSA, Slima Sports Association. Ġewwa l-MCAST, il-Polytechnic konna nilagħbu u kien hemm it-tifel tal-President tal-Melita jilgħab, Ronnie Mikallef, li mbagħad sar teżorier tal-MFA. U għoġbu kif jien kont nikkoċja u kif kont nipprepara l-logħob u għalli fl-aħħar tal-istaġun għalli inti trid tiġi tikkoċja l-Melita. Jien minn għalija li ħammur nikkoċja żgħar għax kull ma kelli 18-19 u għalli għatlu ma sa nagħmel. Għalli tieħu t-timijiet kollha f'idejk. Għatlu all right, għaż-żgħar għalli le, bil-kbar kollox kienu dak iż-żmien fit-third division u jiena il-challenge inħobba. U għatlu, yes, all right, mela le, mort itqajt mal-Kumitat tal-Melita u minn hemmhekk bdejt. Ma kienx għaddi bil-liċenzja, għax mbagħad il-liċenzja ħadd tas-sena ta' wara. Kienet liċenzja tal-FIFA, l-iktar liċenzjola li stajt tieħu, u ovvjament dak iż-żmien ma kienx hemm regolamenti kif hemm illum il-ġurnata illi coach kellu bżonn liċenzja biex jikkoċja, stajt tikkoċja First Division dak iż-żmien mhux Premier mingħajr liċenzja ta' xejn. U dik kienet il-bidu tal-istorja tiegħi, minn hemmhekk imbagħad komplejt neduka ruħi, mur korsijiet, mur seminars, ġibt il-liċenzji kollha mill-Scottish Football Association, sal-A license u l-Manager's license, u l-FIFA Academy, u l-UEFA Academy, u komplejt imbagħad miexi hekk. Laqatni ħafna l-fatt li ta' 13 sena kont qiegħed tikkoċja timijiet ta' kategorija kbar minnek. Ma kif taqbad tgħid? Ma ħassejtx li kien hemm dik il-speċi ta' sfida naqra forsi kbar, tinsiex qed nitkellmu fuq tifel ta' 13 sena li qed jikkoċja tim ta' 3 snin kbar minnu. Le, dak mhux xejn, meta mort il-Melita kelli 19, kont qed nikkoċja players ta' 28, 29, 30, 32, jiġifieri le ta' la darba int konfidenti fil-kapaċitajiet tiegħek, fil-mezzi tiegħek u għandek ċertu personalità illi dan il-kulleġġ jtik għax bil-fors ma tistax tmur tħabbat il-bib u tgħid isma' għandi problema, il-problema trid issolviha int. U l-personalità tikber fik tagħmel 12 sena ġo kulleġġ illi bil-Malti tagħmel 3 xhur hemmhekk bil-fors issib mezzi illi permezz tagħhom tikber iktar malajr. U le, jiena qatt ma kelli problemi. Dejjem anke fit-tim nazzjonali kelli Rejvella tamparik mhux ikbar minni meta kont coach nazzjonali.
U hawnhekk fil-fatt ser niġu għat-tieni parti għat-tieni domanda li għandi għalik. L-istorja tiegħek mat-tim nazzjonali Malti bdiet fl-84 meta bdejt maħtur assistent ta' Genċo Dobrev kif ukoll ħadd il-kontroll tat-tim ta' taħt il-21 sena. Qed nitkellmu hawnhekk fuq perjodu kemm xejn ikraħ tim nazzjonali Malti kien għadu kemm ħireġ mill-famuża umiljazzjoni ta' Spanja. X'kienu l-ewwel sfidi li kellkom taffaċċjaw malli intu Dobrev ħadtu r-ruoli rispettivi tagħkom? Kienu sfidi enormi, għax ovvjament kienet għaddejja l-inkjesta, għax kienet saħan sitra kien hemm inkjesta indipendenti illi ħatar il-President George Abela, dak iż-żmien kien President tal-MFA, biex jara x'ġara f'dik il-logħba famuża ta' Spanja. Kien hemm ħafna dellijiet koroħ, ejdut, l-emmulaw, għax ġara hekk, u x'kien hemm hekk, u għax kien hemm hekk, u kien hemm ovvjament ir-riżultat imdendel modna. Allura kien hemm nuqqas ta' fiduċja. Il-nies, il-popolin, kien tilef kompletament il-fiduċja fit-tim nazzjonali u kellu raġun kollu għax titlef 12 wieħed meta sal-ħaftan hija 3 wieħed u kif tlifna kien hemm domandi illi kellhom bżonn risposti ċari biex il-kredibilità tal-futbol jerġa' jiġi fuq saqajh. Allura l-ewwel ħaġa li kellna nagħmlu huwa nagħmlu emergency therapy u mhux nibdew mill-grassroots illi fil-piramida ta' żvilupp ta' kultura u ta' pjan, makropjan tal-sport tibda propju mill-bennina. Mbagħad tasal għal uċċija tal-piramida. Aħna kellna naqilbu l-piramida wiċċa l-isfel. U nibdew biex nagħtu kredibilità propju lill-futbol illi il-flagship l-aircraft carrier tagħna biex ngħidulu hekk jekk aħna titkellmu paragun ta' Navy huwa t-tim nazzjonali. Allura kellna nindirizzaw l-isforzi u l-enerġiji kollha tagħna biex nollu l-istima, il-prestazzjoni u l-kredibilità fit-tim nazzjonali. U mbagħad l-affarijiet l-oħra nerġgħu naqilbu l-piramida wiċċa sew, wiċċa l fuq u nibdew nindirizzaw propju mill-bennina ħalli jkun hemm pjan strateġiku ta' żvilupp fuq medda ta' snin. Dik kienet l-ewwel l-ikbar sfida li kellna. U mbagħad ovvjament kellna sfida finanzjarja l-MFA ma kienx sinjuruna, ma kellix l-introjtu illi għandhom illum il-ġurnata, illi titkellem fuq il-miljuni, għax ma kellniex il-mezzi illi niġġeneraw l-income, revenues u revenue streams illi għandhom illum il-ġurnata. Ta' qali kien biss stadium u stadium bil-art ħażina immens. U teħ il-kappell il-President George Abela ta' dak iż-żmien li l-ewwel ħaġa li indirizza huwa illi jbiddel il-ground, il-wiċċ il-ground bil-drainage system kollu kompletament ġisarmat. Kull ma kien biex ngħidu hekk tal-oriġinali stadium kienu l-stands, però il-qafas tiegħu kien kollox kompletament ġdid. Mbagħad sfidi oħra kienu, apparti nuqqas ta' backing finanzjarju, il-human resources. Illum il-ġurnata nitpaxxa nisma' bir-resources li għandu t-tim nazzjonali. Aħna konna jien u Genċo Dobrev. Genċo Dobrev u jien u Leli Mikallef. Biss la kellna goalkeeper coach, la kellna match analyst, la kellna speċjalista fil-preparazzjoni fizika, la kellna team mediku magħna, la kellna GPS tracking, la kellna il-fakultà li mmorru nilagħbu friendlies, xejn minn da. Laqas kellna fejn nittrejnjaw. Għax il-ċentru tekniku ta' Qalim ftaħnieh fil-1986. Jien kont wieħed flimkien ma' George Abela u Father Hillary u Ronnie Mikallef u anka Joe Mifsud illi konna team illi ħlumna dak il-proġett dejjem taħt il-gwida ta' George Abela u ġibnieh f'sentejn jopera fil-1986 imma dak sentejn wara li bdejna dal-proċess. Allura sakemm kont se ngħidlek, konna nittrejnjaw il-Marsa u l-Marsa
tuħ ta' nifs il-għala. Groundsman ma jeżistix. Ħadd biex jiftaħlek. Dressing rooms ma kienux aċċessibbli. Kon immaġina t-tim nazzjonali tal-pajjiż kien ikollna naqbżu ir-rixtelli li kienu għolin ħafna biex nitlu fil-ground. Dik ir-realtà konna letteralment fil-preistorja. Fil-preistorja ma kienx hemm l-administrative capacity, il-backup amministrativ, team manager, nies li jieħu ħsieb l-affarijiet, ma kenniex players għax bdejna bis-sistema biex ngħidulu hekk professjonali, il-professional scheme, player wieħed Michael De Giorgio. Jiġifieri kollha 3 coaches player wieħed. X'tista' tagħmel? Imbagħad bil-mod l-sponsors bdew ġejjin il-għala. Għax ir-riżultati bdew ġejjin ukoll. In-nies bdew iħossu, bdew jaraw illi hemm kambjament. Iva, mhux li rbaħna xi logħbiet biex ngħidu hekk medda ta' logħbiet, però stajt tara li hemm sens ta' logħob, li hemm sens ta' forma ta' dixxilpina. U għawek trid tajt illi bil-ftit li kellna, għax vera ftit li kellna, anka l-equipment biex nittrejnjaw, konna illaqtu l-emmulaw, bl-għalen illallu kienu jisom bużżija. Nista' ngħidlek illi klabb kien aħjar, iggerjat aħjar minna n-nazzjonal. F'kollox, fl-ekwipiġġament, fejn jittrejnjaw, anke għax almenu vera forsi ma kellhomx il-ground tal-ħaxix, però kellhom il-ground. Aħna konna nisselfu l-ground tal-Marsa meta kien jingħata lilna u bitqanżieħ qed ngħidlek la dressing rooms, il-players jiġifieri, u trid tqis li wara training session l-immune system ta' bniedem jkun baxx ħafna. Allura inti tista' jkollok speċjalment fix-xitwa taqla rieħat u taqla ħafna problemi, influenzi, l-emmulaw, għalfejn, għax il-plejer mit-training, bl-araq li għandu, jitħol fil-karozza jmur id-dar. Sakemm jasal id-dar, mhux jilħaq jkun espost għal daw il-problemi, iri literalment konna nlaqtu l-emmulaw u niġru l-emmulaw biex nippreparaw it-tim għall-logħbi. Bla ma ninsew li dak iż-żmien il-Marsa ma kienx jitlab il-lob tal-kampjonat Premier imma il-lob tal-ewwel diviżjoni sa dan it-tant ukoll insellem il Roberto De Brincat illi daħal magħna Roberto huwa mistieden residenti. Tkun qegħdin nitkellmu wkoll Roberto forsi għandek xi domanda minn naħa tiegħek ukoll għal Pippo fuq l-ewwel esperjenzi u l-ewwel sfidi li kellhom Pippo b'Sajla u Genċo Dobrev meta ħadu over it-tim nazzjonali Malti. Jiġifieri Pippo biex inkompli miegħek ukoll mhux tal-li ma kontux qed titrenjaw fil-ground tal-li lanqas kien il-ground fejn kienu jilagħbu t-timijiet prinċipali f'dawk iż-żminijiet. Kienet diffiċli ħafna anka il-medical setup ma kienx jeżisti, assolutament. Physiotherapy ma kienx jeżisti, recovery wara l-lob ma kienx jeżisti. Imma mbagħad bil-mod kif qatt qabel. Il-konfidenza bdiet terġa' tidħol u ftit żmien wara, relativament ftit żmien wara, konna labna l-logħba epika kontra Ġermanja tat-3-2 bl-istadium imballat bin-nies u kienet logħba epika għax labna vera tajjeb, Carmel Busuttil għamel goal stupend, però apparti il-goal tiegħu, it-tim kollu lagħab logħba kbira. Nridu ngħidu wkoll illi il-setup tal-clubs ma kienx kif illum il-ġurnata, għax illum il-ġurnata apparti li l-MFA iggwadanjat passi ta' ġigant f'dak li huwa investiment fit-timijiet nazzjonali, il-clubs ukoll bil-barranin illi
imlew il-Premier u l-coaches barranin illi daħlu l-clubs huma kollha fatturi illi jindirizzaw pożittivament għal livell iktar għoli ta' kampjonat. Issa l-argumentu il-futbol ta' dak iż-żmien kien aħjar minn tal-lum diffiċli tgħidha dik għax is-sistemi tattiċi kienu differenti u l-logħba in ġenerali kienet interpretata b'mod differenti. Għalkemm irrid ngħid illi llum nitkellmu ħafna bis-sistema l-modulu tattiku ta' 3-5-2 illi huwa preferit minn ħafna coaches. Dis-sistema tattika mhijiex xi ħaġa tal-lum. Di ħarġu biha Franza fil-1984 meta rebħu il-Championship Ewropew taħt il-manager Michel Hidalgo. Jiġifieri meta aħna ngħidu isma' illum qed nilagħbu sistema tattika ġdida ta' 3-5-2, aħna din nitkellmu fuq sistema tattika li l-ewwel tfaċċat 40 sena ilu fil-1984. Jiġifieri noqogħdu attenti meta ngħidu isma' wasal il-Messija u ġab sistema ġdida. Mi sistema ġdida xa xejn. Appart il-fatt li sistema tattika fil-futbol hija dinamika skont l-andament tal-logħba. Dal ħafna numri illi n-nies jikkwotaw issa qed tilgħab il-lottu huwa vera biex ngħidu hekk a journalistic way to impress, però they have no tactical worth. Mela, Roberto, ma nafx x'tit forsi għandek l-ewwel domanda l-Pippo qabel ma nkunu nistgħu nkomplu bl-iskaletta tagħna fuq dak li smajtu jgħid kemm ilek li dħalt hawnhekk. U ovvjament insellimlek tal-li l-lejla erġajt inqgħad magħna. Sellem lilek Antonello l-ewwel u l-Pippo, u ovvjament il dawk kollu li seguna. Minn dak li mill-kummenti li ovvjament smajt jgħid il-Pippo dwar dik l-epoka. Forsi domanda anke jiena bħala esperjenza ta' coach. Pippo, taħseb li llum il-ġurnata il-coaches aktar jiffukaw fuq it-tattika milli fuq affarijiet oħra minn kif kontu tippreparaw it-timijiet intom? Hemm ħafna tattiċiżmu, però apparti t-tattika naħseb anke l-aspett fiżiku għax il-logħba saret very quick, very fast u apparti it-time compression meta sirt coach meta ħadd il-liċenzja fil-1978 jien niftakar li l-istructor tal-FIFA kien Roy Small, Skoċċiż, u kien qed jispjega il-passing. U kien qal isma' hemm 4 fatturi fil-pass: receiving, angling, giving and going. Illum dawk l-4 passi saru wieħed u nofs. Għax il-logħba tant hija fast, mentally u physically, u l-ispazji tant huma ikkontenuti f'18 meters issib 20 player, literally, illi you have to be a quick mover but an even faster thinker. U dak li kont biex ngħidu hekk kellek il-fakultà li tagħmel spazjijiet iktar xxamplati, illum ma jeżistux. U ma jeżistux parti minnha propju għal punt li qajjim tint. Għax il-logħba saret iktar condensed bit-tattiċiżmu tal-coaches u fejn aħna qabel konna nilagħbu fuq 60 meters jekk mhux iktar u d-distanza bejn l-striker u dak iż-żmien l-space marking defender ossia libero kien ikun hemm 60 metru, illum bejn iż-żewġ linji għax illum nitkellmu fuq il-linji hemm forsi 18 meters. U proplu di tactics żejda jippermettu the weaker teams to get better results. Il-għala. Because it's easy to contain an opponent when you are compressing the game. When you are playing in spaces of 60 meters u id-distanzi bejn il-linji huma kbar, allura you beat a man and you have time and space to decide what to do and how to do it. Allora today's game, qabel aċċennajt li diffiċli tara minn paraguni,
għalkemm hija faster u għalkemm hemm iktar tattiċità, l-istramberija hija illi m'hemmx l-istess livell tekniku individwali fil-plejers. Għax neħħew l-estru tal-individwalità. Aħna nafu li l-futbol huwa team sport, però primarjament huwa x'kapaċi tagħmel individwally. Fattem ċertu rwolijiet li l-lum il-ġurnata spiċċaw fostom il-number 10 li il-rwol ta' numru 10 li kien għand players bħal Roberto Baggio, Ronaldinho, l-lum ma tantx għadna naraw jeżisti. Le, għax illum nagħtu priorità il-kollettività minn flok l-estru individwali, però fit-top teams xorta jekk għandek player above the benchmark ta' ħaddieħor li jagħmilek id-differenza ħajsolvilek il-problema tar-rebħa jew draw jew telfa. Ir-realtà illi xi kultant we need to go back to basics, speċjalment fil-grassroots. Hemm bżonn illi dak li jissejħu basic skills li jiena ma naqbilx mat-terminoloġija basic għax tagħti wisq indikazzjoni li huma affarijiet bażiċi, il-kelma basic, jien ngħidilhom fundamental skills. U dawn il-fundamental skills huma bħal l-scales ta' bniedem li kanta, speċjalment vuċi studjata, vuċi tal-opera. Inti tibqa il-karriera tiegħek twila għax dejjem kull filgħodu il-vuċi titrenja u titrenja bin-noti sempliċi. Mhux tispaqqa n-noti l-ewwel, issaħħan il-vuċi u l-istess atleta, issaħħan il-ġisem u dejjem tirrinforza dak li tal-lim ta' 6, 7, 8, 9, 10-year-old. Però ħafna coaches, they think that you work out of this. In right, għax kont 3 darbiet ġo World Cup, pre-World Cup camps. Il-Brażiljani, top players, jagħmlu 35 minutes dak li jagħmlu tfal ta' 6 snin. Jilagħbu bil-ballun, jieħdu gost bil-mużika fil-background ta' samba biex jitihom ċertu ritmika. U mbagħad jibdew it-training. U di il-bażiċità tlifniha għax propju kif kienet jgħid is-Subrinkat qabel, qed nagħtu wisq enfasi u nagħmlu t-tattika wisq kmieni lit-tfal meta ta' 11-12 sena player li jkun kapaċi jilgħab f'kull pożizzjoni, anka goalkeeper jekk hemm bżonn, u mhux nibda nifissalu dak il-pożizzjoni tiegħek tiċċaqlaqx minn hemm għax irrid nirbaħ dil ħanina partita illi l-rebħ huwa kollox ta' 12 sena. Hemm wisq formalità u dak joħloq l-individwalità u l-kapaċità tal-iżvilupp tad-decision making. Noħloq id-decision making. U biex inkun player jien irid inkun kapaċi taking the right decision at the right time. Karl-Heinz Rummenigge kien jgħid il-futbol tant huwa sport sempliċi illi kif titgħallem when to part company with the ball issir stilla. Not too early, but not too late. U dik hija l-essenzjal tal-futbol. When do I part with the football? Mela, imma lura l-iskala tad-domandi tagħna. Kien nisimgħu li sejn inti mbagħad trid maħtur bħala coach tat-tim nazzjonali Malti fejn tista' tgħid sibtu hekk tmexxi players li diġà kont taf sew bħala assistent ta' Dobrev, sew bħala assistent ta' Ħis kif ukoll bħala coach tat-tim ta' taħt il-21 sena. Kemm kien ta' vantaġġ għalik dan biex tkun tista' tkompli fuq xogħol li ħannew iż-żewġ coaches ta' qablek? Ara, George Micallef u Stefan Sultana, meta kienu qegħdin jiggradwaw għal Bachelor of Education biex jisiru teachers,
kienu għamlu teżi fuq il-professional scheme tat-Tim Nazzjonali Malti. U ovvjament intervistaw il-plejers tat-Tim Nazzjonali Malti. 80%, nerġa' nirrepeti, 80% tal-plejers qalu li coach Malti mhux kapaċi jmexxi t-Tim Nazzjonali Malti. Jien tħaġġu dressing room illi 8 minn 10 ma ridnulix. Għax stqarrewa fl-interview tat-teżi ta' Stefan u ta' George. Daw l-istess players. Fil-fatt, ġimma wara li nħatart coach nazzjonali li kienet għandi 33, ta' sirt coach nazzjonali, ma konċ għalaqt il-34, kellna nsifru lej il-South Korea. Kien hemm il-President's Cup, nilabu kontra l-Eġittu, kontra South Korea, il-hosts li kienu għadhom ġejjin mill-World Cup tal-Italja, timijiet vera b'saħħithom. U meta ġejt biex nagħmel l-iskwadra, 10 players għax kien fl-off season, kien f'Ġunju. Għażlu biex ma jitilgħux. 10 u mhux players biex ngħidu hekk li kienu jkunu fuq il-bank jew ma kellhomx. Kien hemm 7 minnhom starting 11 dejjem. Id-domanda hija għalfejn? Għalfejn? U jien għażilt players żgħar, tellajt il-Joseph Sanfournier, tellajt il-Clyde Whitehead, tellajt il-Allen Zammit, tellajt ruxma ta' tfal, literally tfal żgħar. Martin Gregory kien għadu ġej minn sospensjoni twila fuq logħba tal-UEFA ġewwa l-klabb tiegħu. U tlajna hemmhekk, irbaħna l-ewwel logħba 3-0 mal-Indonezja, draw it-tieni waħda mal-host South Korea 1-1, konna qed nirpu kien skorja Hubert Suda, u mbagħad l-aħħar logħba kontra l-Eġittu labni f'monsun għamlu xi 72 hours ma waqfitx ix-xita meta ngħidlek xita bil-brame. Aħna ovvjament kien kollox ġdid għalina biex nilagħbu dak it-tip ta' kondizzjonijiet. X'ġara l-Eġizzjani tant kienu tekniċi il-balun dew jgħaddu mhux jilagħbuh mal-art għax tant kien hemm ilma tant kien mifquh il-ground li l-passes kienu impossibbli. Dew jgħaddu l-ballun bejn xulxin ishom qed jiġġagiljaw. Spiċċana tlifna 4-2. U ġejna lura, issa tinsix konnilna sentej ma nieħdu punt. Qabel il-predeċessur tiegħi ħis ġifieri u konna at a very low level u ħadna drop, ħadna rebħa u ħadna telfa. U ġejna lura konna tlajna l-President kien tal-Amara, George Abela, u hawnhekk irrid ngħid illi il-fatt illi l-futbol Malti illum huwa x'inhu fit-tajjeb u fil-ħażin huwa mertu kbir ta' George Abela. Bniedem illi kellu viżjoni, kellu guts illi jidħol għal investimenti infrastrutturali, jekk huwa training areas, jekk huwa l-gymnasium, jekk huwa l-istruttura tal-istadium per se, il-flood lighting system, daw proġetti li kienu, il-flus ma kienu xem, però xi mod jew ieħor kienu jiġu. Mela, Roberto, id-domanda li jmiss? Roberto? Pippo, kemm kien ta' għajnuna lik iċ-ċentru tekniku ta' Father Hillary fil-perjodu li għamilt man-Nazzjonal? Jien kont id-direttur tal-coaching tal-MFA ukoll apparti għal 9 snin. U l-ikbar preġu taċ-ċentru tekniku kien il-fatt illi kabbarna l-univers tal-coaching. Jiena meta sirt coach, sirt sekretarju tal-Coaches Association tal-MFCA u president kien hemm Victor Sherry. Kull ma kienaw coaches mal-MFA kienaw 47 li minnhom
22 kienu inactive. Jiġifieri 25 coaches kellhom jisservisjaw ruħhom. Il-clubs fid-diviżjonijiet kollha. U il-youth teams ukoll. Tista' timmaġina f'liema prekarjetà kien il-futbol għax ma kienx hemm biżżejjed coaches. Kien hemm 47 clubs, 22 coaches. Min kienet jikkoachjahom il-clubs oħrajn? U reserve league, u l-minors, u l-under 16. Għax dawk 47 clubs, first teams, first division, second division, third division. Allora l-ewwel ħaġa, l-ewwel fuq l-aġenda tiegħi kienet permezz taċ-ċentru tekniku għax kellna fejn naħdmu, nagħmlu l-korsijiet, nagħmlu struttura. Mort Scotland, intqajt ma' Andy Roxburgh, illi mbagħad sar il-technical director tal-UEFA u mbagħad tal-FIFA, għamilt il-liċenzji hemmhekk, ġibt il-manager's license ukoll, u ħadd biex ngħidlek sraqt l-idejat u adattajthom ovvjament għar-realtà tagħna. Jien ma nistax nibda nibni knisja mingħajr il-pedamenti sodi u bdejna nintroduċu struttura tal-coaching. Iggredjajna dawk it-22 li kienu active, tajna opportunità li 25 illi ma kienux active oriġinarjament biex jisiru rehabilitated refresher courses u jerġgħu jitlu fiħdan u ċirkuitu u bdejna nagħtu struttura. Foundation course dak il-lum jissejjaħ il-grassroots kien idum 6 xhur 3 darbit fil-ġimgħa 3 sigħat. Konna nitlu fil-fiżjoloġija, konna nitlu f'kollox. U mbagħad tagħmel sentejn u tidħol għas-C license. Wara dak tagħmel sentejn u tkompli għaddej sa kemm titla' license. Sakemm ġejt biex nitlaq jien f'9 snin, iswelljajna n-numru żdied sa 360 coaches minn 22 active coaches f'diversi livelli, ovvjament, però kien hemm struttura wkoll ta' CPDs, kien hemm struttura ta' kif tista' tirrinova l-liċenzja tiegħek, attakkajna wkoll Għawdex, konna nitilgħu Għawdex nagħmlu l-korsijiet fis-sajf, konna għamilna xi 4 korsijiet, u allura iċ-ċentru tekniku l-ikbar valur li kellu, apparti li jkun id-dar tat-timijiet nazzjonali, illi kien vejkolu li permezz tiegħu aħna stajna nipprovdu il-human resources biex il-logħba tiġi l-qudiem. Għal xejn kollok ħanajdu hekk amministraturi kapaċi jekk imbagħad mill-aspett tekniku għandek vaku. Allura dik kienet l-ewwel priority tagħna. Konna mbagħad ġibna lil Bert Troutman, il-famuż goalkeeper tal-1956 FA Cup final li kien kiser ma' Manchester City, kienu repu 3-1 fil-final, kien lab 18 minuta bil-collarbone imkisser u laqqas kien jaf. Konna ġibnieh għal sena u nofs biex ovvjament nużaw l-expertise tiegħu. Kien jikkoċja timijiet nazzjonali fl-Indonezja u postijiet bħal dawn u għena ħafna. Għamel Akademija tal Goalkeepers, kien bniedem affabbli immens, kien ġganta. Fil-fatt fil-2021 ħareġ film fuqu jinsejjaħ The Keeper. U kien interessanti u jekk hawn xi ħadd li jista' jarah, nagħtih parir speċjalment ta' kif għax hu kien prisoner of war, kien parachuter Ġermanista illi kien qed jipprova jidħol behind enemy lines ġewwa l-Ingilterra u ġie katturat viċin Scotland għalhekk imbagħad spiċċa Manchester fil-prisoner of war camp ġewwa Manchester u ma riduh b'xejn. Meta Manchester City rridu jiffirmawh, il-City of Manchester ħarġu bi strike. Għal xi ġifieri da Ġermaniż xeba jwadbu bombi fuqna u saħa jilgħab hawnhekk, no way. U mbagħad intervjena l-Mejer ta' Manchester, l-istorja vera interessanti. U qal isma' let's bury the hatchet, rridu kollna ċertu compassion, da u mhuwiex Adolf Hitler u billi kien paratrooper ma kellux għażla. U aċċettaw. U mbagħad he became an icon
lab xi 580 games għal Manchester City u dik l-FA Cup final għamlitu leġenda, rebaħ il-Footballer of the Year l-Ingilterra ukoll. He was an icon. U il-gwida tal-father dejjem importanti. Il-father huwa a wise man, huwa bniedem tekniku wkoll. Għax ovvjament il-coach Hibs kellu ċentru tekniku sportiv ukoll fejn ħarġu ħafna talenti l-mundu Carmel Busuttil, ħafna plezi, Manuel, insomma, il-krama tal-futbol Malti għand il-fader biex ngħidu hekk trabbew. Ejba, il-fader kien an inspiring source of knowledge. Jien sefirt ħafna mal-fader għax konna mmorru l-korsijiet. And he is also a very pleasant character. Off the seriousness tas suġġett. Mela darba qegħdin minn għalija konna l-Awstrija l-Indabrun kors tal-UEFA u konna fl-imkien. U ma kienx iġib Father Hillary, kien iġib Hillary. U wara tispiċċa xi 8 sigħat il-kors fil-għaxija taqbad u tibda tilab biex tirrilaksja. U kien hemm Michel Hidalgo, il-coach ta' Franza, u il-fader kellu problema fl-irkoppa. Allora kien jagħmilha ta' referi. U da Hidalgo kull darba il-fader isafru offside. U vera kien ikun offside, u dan il-Franċiż ma rridx jaċċetta u jdur lill-fader u jitkellem bil-ħażin bil-Franċiż ukoll. U għadu ma jafx il-assis. Mela niġu għal-final dinner. U kien hemm René Hussi, kien bniedem kbir tal-FIFA, koordinatur tal-kors, u għal isma' aħna għandna qassis fostna u kulħadd beda jħares l-emmula, ovvjament jkun naf minnu l-qassis, u beda jħares kulħadd l-emmula, u għal jien nixtieq nitlob lill-Father Hillary biex jqum jagħti it-talba ta' qabel l-ikla. U l-Father u da Hidalgo kien faċċata tiegħu eżatt għax id-destin kattiv kienet jipoġġi faċċata tiegħu. Beda jżomm rasu hekk, jagħti fuq rasu. Mon Dieu, x'għamilt il-ħin kollu nitkellem ħażin l-qassis u spiċċajna ġifieri s-serata nitqu waħda bieda Hidalgo. Il-fader kien strumentali, kien strumentali ħafna. Grazzi Pippo, morru għall-ewwel waqfa ta' reklami fuq din in-nota kif ngħidu hekk beffarda kif jgħidu t-Taljani. 3 minuti ta' waqfa kemm nieħdu tat-silma mbagħad nidħlu għat-tieni parti tal-intervista tagħna ma' Pippo Bsajla ukoll xi kummenti nħeġġukom biex tkomplu wkoll tinteraġixxu magħna. Ibqgħu magħna għaliex fit-tieni parti tal-programm se nkunu qed niddiskutu il-futbol lokali illum ma' Pippo Bsajla. Dal-waqt magħkom. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997
jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Il-fantazija u l-ispettaklu jiltaqgħu għand Game Breaker permezz tal-aħħar żewġ logħbiet li ħarġu fuq il-pjattaformi prinċipali tal-PlayStation u Xbox, Final Fantasy Rebirth u WWE 2K24. Dawn il-logħbiet issa jinsabu disponibbli fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara fejn bħas-soltu intom tistgħu tilqgħu bl-aqwa servizz li l-istaff tagħna lesti joffri. Konferma oħra tal-versatilità u ta' kwalità dejjem aħjar li żżomm il-Game Breaker bħala l-aqwa logħob tal-PlayStation ġewwa Malta. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta sa dan it-tant riżultat finali minn taqali Malta 2 Slovenja 2. Għandna wkoll xi kummenti mingħand diversi segwaċi tagħna llejla li qegħdin ukoll jaraw din l-intervista. Michael Da Giorgio, l-aqwa coach li kellna f'Malta. Joseph Vassallo, the best, dak iż-żmien kienu jilagħbu ħafna players Maltin. U koll għandna domanda minant Edim Vella li fuq ukoll pratikament fakku qegħdin ukoll ħanaqraw id-domanda ta' Edim biss pratikament nistgħu ninkorporawha mad-domanda li jmiss li wkoll ser jgħidilna Roberto. Edim qed jgħidilna dal-aħħar snin bdejna naraw plejers barranin b'descendenza Maltija jilagħbu mat-tim nazzjonali. Taraw short-term fix isu mod ta' kif nitfaw it-trab taħt it-tapit. Infatti, Pippo, id-domanda nistgħu nkorporawha wkoll mad-domanda li Roberto jista' jsaqsik ukoll illi jela l-ewwel domanda tat-tieni parti tal-programm. Ovvjament inħaġġukom tkomplu tinteraġixxu magħna matul dan il-programm. Roberto, fidejk. Pippo, kif tara s-sitwazzjoni tal-futbol Malti, speċjalment dik tat-tim nazzjonali, anke meta tikkumparaħ ma' żmien li inti kont tikkoċċa it-tim nazzjonali? Tinsiex tixel il-mike, Pippo. Qed tismawni? Loud and clear. All right, tajjeb. Illum il-ġurnata ċertament it-tim nazzjonali għandu ħafna vantaġġi. Għandu backing finanzjarju, għandu l-infrastruttura diġà lesta, vejjem tista' timpruvja però diġà lesta. Għandek il-fattur illi għandek expertise, sports psychologists, kollox għandek dietitians, medical equip, match analysts, physical preparators, 2-3 assistants. Meta kont immur nara l-avversarju, għax kont immur, għax Dobrev kien jgħidli inti għandek a very articulate mind, isek photographic, meta tiġi lura isni qed nara l-partita, ma kienx ikollna l-fakoltà illi laqqas inġibu film lura għasseb wara dal-ħafna IT u backup u audiovisual support li għandhom, li huwa kollu tajjeb. Il-fattur huwa li l-lum għandhom ħafna pozittiv fis-sens, għandhom ħafna going for them. Però l-iktar ħaġa li għandhom hija mħabba il-liġi taċ-ċittadinanza. Hemm ħafna players
b'oriġini Maltija illi fil-passat aħna ma stajniex nużawhom. Aħna kienu kollha nies, players illi kienu jilagħbu fil-kampjonati tagħna u illum il-ġurnata mhux talli għandek players illi mhux ngħidu hekk laqqas għandhom qatra dem Maltija fihom għax ġew naturalizzati. Però hemm ukoll il-fattur illi l-liġi tippermettilek tuża players illi fil-passat aħna ma stajniex nużaw. U hija tajjeb jew ħażin. Honestly speaking, jien naħseb illi huwa tajjeb. Għas-sempliċi raġuni illi kull imkien fid-dinja ssir. Allura aħna biss nkunu eċċezzjoni u nagħlqu l-bibien u ntellaw il-barrikadi. Min jekk tara l-iskwadra Ingliża, tara minn kull għamla, minn kull ġens, tara l-Olandiżi, tara t-Taljani, jaraw plejer b'xi mod jew ieħor ma nafx kif jisibulu traċċa Taljanità u jirenduh il-Franċiżi. Id-dinja kollha saret globalizzata, mhux biss fin-negozju, mhux biss fil-komunikazzjoni, imma l-ikbar fl-isport. Anzi, il-globalization fl-isport sar qabel dak finanzjarju u ekonomiku. Allura jien naħseb illi nkunu nagħtu wisq vantaġġ lill-avversarji jekk aħna ħankunu biex ngħidulu hekk isolationists illi jkollna politika ta' iżolament. Jilagħbu biss min jilagħab fil-kampjonat Malti. Jilagħbu biss dawk illi għandhom 10 ġenerazzjonijiet Maltin. Iridu nkunu għall-altezza tas-sitwazzjoni reali u tal-globalizzazzjoni li ngħixu fiha. Irridu jew ma rridux. U fil-rigward tad-domanda li saqsina Edim Vella, taraw bħala short term fix din jew isu xi mod ta' kif nitfgħu it-trab taħt it-tapit? Ħanajdlek, jekk hija short term fix jew le, jew hekk jitilhom wadbu l-affarijiet taħt it-tapit, kulħadd qed jagħmilha. Kulħadd qed jagħmilha. Qed nippruvaw nkunu iktar verġni mill-verġni. Ma jistax ikun. Biżżejjed għandna l-problema u l-limitazzjonijiet tagħna illi huma n-numri, illi biex tagħżel skwadra ta' under 21 għandek pool ta' players tot. Il-Ġermaniżi għandhom tot players bil-mijiet tal-eluf biex jażlu skwadra. Għalhekk jażlu l-players anke tal-under 17, under 19s b'ġranet qabel ma jiskadi l-age bracket tagħhom. Daw ikunu more powerful, more experienced. Ħafna drabi aħna meta nilagħbu under 15, under 16, under 17, literalment hemm distak ta' 11-il xahar bejn il-players tagħna u l-players avversari. Għax tant għandhom minn fejn jażlu illi appart il-kwalità jażluhom dejjem illi fiżikament ħajkollhom an added value, an added advantage, illi f'dik l-età hija importanti. Importanti. Allura b'daw l-affarijiet kollha kontrina. Ħadhom vantaġġ iktar u ngħidu isma' ħejja, inti twaddab l-affarijiet taħt it-tapit, qed tilgħab il-ċikku l-poplu, qed tiġibu minn ex kolonja tiegħek, mill-Dutch Antilles bħal Gullit. Gullit kien bħalu hemm ruxmata players, Rijkaard, hemm ruxmata players li kienu propju grown and bred in a former colony tal-Olanda u l-Ingliżi għandhom players ukoll, u t-Taljani għandhom players, u Franċiżi, ara kemm għandhom players Franċiżi, Zidane l-ewwel wieħed. Rankol ġerin. Allura aħna ħanqogħdu ngħidu isma' aħna differenti ta' aħna ħanilagħbu bil-fair play. Iva, rajt ilagħbu bil-fair play, ma lagħbu intom ukoll bil-fair play. U fatti wkoll huwa kumment illi wieħed mill-producers tagħna Brady Buġejja li nixtieq insellem hawnhekk qiegħed jaqbel kompletament miegħek Pippo fejn qed jgħidilna li nazzjonijiet żgħar fosthom l-Iżlanda u l-Estonja għamlu ħoss waħda mill-fatturi għaliex appuntu
dina tal-globalization u din hija skont Brady waħda mis-soluzzjonijiet tal-Malta biex xi darba naslu. Ovvjament il-Malti għandu karattru tiegħu li meta tiġi implementata xi ħaġa ġdida dejjem ħajkun hemm reżistenza u ħanaqbad spunt minn dak li qal Brady. U spunt ukoll minn tlaqajjem l-ewwel brinkat segwaċ ieħor tagħna biex insaqsik fuq dan il-famuż format issuġġerit għal kampjonat Premier li jmiss li smajna ħafna u ma nafx kellna wkoll programm dettaljat fuq u daqs tliet ġimgħat ilu ma ħanisimgħu naqra tiegħek fuq Pippo. Inti taqbel miegħu dal-format? Ara, jien ma nistax ngħid jekk naqbilx jew ma naqbilx, ħanajdlek il-għala, għax għadni ma rajtx u ma nafx jekk għandhomx dak li jissejjaħ executive brief. L-executive brief suppost jurik. X'san igwadanjaw minnu? U x'san itilfu minnu? Il-pros u l-cons. Hemm il-fattur mill-aspett tekniku. Mhux biss biex inġibu n-nies ġol istadium, biex inġibu iktar lobbied u jkollna l-playoffs u jkun hemm iktar spettaturi. Imma l-kwalità ħatkun inqas. Ma nafx jekk sa tkunx inqas jew iktar. Il-problema hija di, jew id-domanda hija di. Jekk hija daqshekk formola tajba, kif l-Ewropa ħadd ma juża? Kif ġewwa South America ftit jużawha li huwa l-post fejn oriġinat u wieħed ikolli jrid jisaqsi. F'din l-executive brief hemm il-financial implications. X'san igwadanjaw? X'sa jgwadanjaw il-clubs minnu? Talli ħajkollhom staġun iktar twil. Kif x'inhi l-business plan? Meta jien nara daw il-fatturi, inkun nista' nagħti opinjoni fuq bażi ta' xi ħaġa. Imma biex jien ngħid hijiex tajba jew ħażin għax sa jkun hemm iktar lobbied u ħajkun hemm playoffs. Jien għalija dak l-argument ma jreġġix waħdu. Irid ikun hemm ħafna iktar sostanza. Irrid nara il-proġett. Il-proġett x'inhu? Sa jieħu l-futbol minnu? Sa jieħdu l-clubs? Mill-aspett finanzjarju, mill-aspett tekniku, it-timijiet nazzjonali. Għax at the end of the day, ir-responsabilità tal-MFA vera id-delegat ir-responsabilità lill-Premier League Committee u ma nafx jissejjaħ illum il-ġurnata. Però at the end of the day, l-MFA trid tissalvagwardja t-tim nazzjonali. U l-proposta trid tagħmel sens, macro sens lejn l-iżvilupp tal-futbol in ġenerali. U l-futbol in ġenerali huwa rifless fit-tim nazzjonali. Għalhekk jiena fuq din proposta ma nixtieqx ngħid ix tajba jew ħażina. Irid nara on black and white x'inhuma il-vantaġġi. U fejn jista' jkun hemm il-pitfalls, l-iżvantaġġi, għax xejn hu perfett. La s-sistema li għandna aħna u laqqas dis-sistema. Però id-domanda pertinenti nerġa' ngħid hija li kieku di formola illi hija daqshekk tajba u tġib in-nies l-istadium u żżid l-income u t-television rights għalfejn ma tintużax widespreadly. Domanda tajba ħafna illi forsi wieħed għandu fejn jirrifletti fuqha. Għandna domandu ħaminant Klomar Brinkat illi d-darba qiegħed jistaqsi għaliex pajjiżi żgħar ta' tamparna bħal Lussemburgu u l-Ġorġja għamlu suċċess u aħna bqajna fejn aħna. What a fantastic question. Ħanajlek il-għala. Għax l-ewwel nett aħna bħala ġens m'għandniex il-kultura tal-paċenzja.
irridu nafsu buttuna u mill-lejla n-nar naraw il-progress. Maħniex kapaċi namlu pjan strateġiku illi għandu medda ta' 10 snin biex nibdew naraw il-ġid. Allura x'jiġri? Kulħadd jibda jikkritika. Meta laqqas biss nkunu xarrabna ta' il-proġett. Aħna rridu, irrid ikun hemm pjan serju, strateġiku, fejn għandek short term, medium term u long term strategic objectives. Naħdmu f'dak il-pjan. Jiġri fl-interim period. Mhux naraw nifokaw illum, il-logħba li labna llum, pereżempju, tajjeb jew ħażin. Le, aħna għandna pjan, konfidenti. Biex jirnexxi il-pjan però trid ikollok in-nies it-tajbin. Għax dik hija s-sigriet, putting the right people in the right places. Għax proġett jisir tsopp jekk impoġġi nies mhux ma jkunux kompetenti, imma ma jkollhomx ir-rekwiżiti illi hemm bżonn biex tal-proġett jisseħħ. Allura aħna irridu ngħidu isma' Lussemburgu ilhom 14-15 sena. Kellhom pjan kif kellhom il-Belġani taħt Michel Sablon. U ristrutturaw kif jaħdmu l-clubs u mbagħad dak ġie rifless fit-timijiet nazzjonali. Problema li għandna aħna li forsi m'għandhomx pajjiżi oħrajn illi l-istruttura tal-clubs tagħna mhijiex b'saħħitha. Mhijiex b'saħħitha. Ċipru kienu għamlu ċertu passi l-qoddim għax għandhom l-istruttura tal-clubs tagħhom b'saħħitha immens. Fattur ieħor li għandna problema illi m'għandniex biżżejjed players jilagħbu barra minn Malta. Allura issa li qed nagħmlu qed inġibu dawk il-Maltin li jilagħbu barra lura law. Però aħna għandna bżonn ħafna iktar homebred players imorru jilagħbu barra. Iceland, dak is-sigriet. Iceland il-leagues tagħhom huma patetiċi. Però s-saħħa tagħhom hija li għandhom firxa wiesa ta' players Islandiżi qed jilagħbu barra l-pajjiż. L-istess il-Finlandja, l-istess il-Lussemburgu. Għandna żvantaġġ ġeografiku aħna għax meta inti għad fuq il-main kontinent tal-Ewropa taqbad bass, taqbad train u malajr tasal l-emmulaw. L-scouts jiġu jaraw il-potenzjali luk. Aħna dil-biċċa baħar li għandna li jaqsamna minn mal-kontinent huwa disadvantage enormi. Enormi għal-mobilità enormi. Il-kultura ta' tfal infistin ma jridux jagħmlu s-sakrifiċċji. Iridu jkunu kollha Ronaldo u ma jitlqux minn taħt il-frix tad-dar fejn kollox huwa komdu, fejn il-ġenituri jagħmlu minn kollox biex jituhom kollox u minn għalihom qed jagħmlu servizz lit-tifel, mentre fil-fatt qed jagħmlu disservizz lit-tifel. Allura ħafna players jmorru jsiru homesick, jiġu lura. Hemm problema skolastika. Għax aħna għandna l-British system tal-O levels, A levels, matrikola, ċertu pajjiżi, Franza, Spanja, l-Italja, Belġu, m'għandhomx l-istess sistema edukattiva. Jekk tifel jitla ta' 12 sena, 13 sena, f'14, 15 sena, ħajkollu problema biex integra ruħu in the mainframe educational system ta' Malta, if it goes bad for him. Għalhekk il-fatturi huma ħafna. Ħafna. Però l-iktar waħda li jien nara in-nuqqas ta' paċenzja tagħna l-Maltin. Aħna minn għalina, isma' hemm President ġdid, għandu viżjoni ġdida, mela hija. Millu malada, lesti aħna. Trid iż-żmien. Trid iż-żmien
Plejer għandu bżonn medda ta' snin biex immatura, biex jitgħallem is-sena f'kull xogħol. Imma iktar u iktar fil-futbol. Fejn qed tagħmel ġesti mhux naturali. Dak li dik hija l-kelma awtomatiżmu fil-futbol. Illi il-ġest mhux naturali tagħmlu naturali. Issa dak biex tagħmlu naturali, dak li ngħidu l-central nervous system biex ma nidħolx f'wist teknika, irid iż-żmien, irid ir-repetizzjoni. U repetizzjoni ta' snin. U mhux kif naraw l-ewwel intop, inbidlu l-formula. Jiġifieri tbiddel il-formula. Jekk għandek pjan u għażilt in-nies tajbin biex jmexxu l-pjan, kompli imxi mal-pjan. U meta jkollok daqqa fuq rasek, iktar trid temmen fil-pjan, u mhux tibda tqaċċat law, tqaċċat lem. Dik il-problema. Servi tinċentiva biex titgħallem minnha? Eh? Pjuttost għandha servi ta' inċentiva biex titgħallem. Eżatt. Mela, Roberto, domanda li jmiss? Mela, l-imkien dawk il-coaches, Pippo, li kont ħares li inti bħala modell għalik ta' coaching. Jien wieħed milli vera jaffaxxinani għadu sal-lum ma jkowċjax ta' huwa Giovanni Trapattoni. Giovanni Trapattoni li kull fejn mar rebaħ. Jekku l-Awstrija, jekku l-Ġermanja, jekku l-Italja, jekku l-battim nazzjonali Irlandiż, bħala coach nazzjonali tal-Irlanda, forsi l-inqas li ipproduċa bħala coach nazzjonali tal-Italja, paradossalment. Joġobni għax kien bniedem illi emotivament kien jħossa l-logħba. U l-emotions tiegħu tant kienu b'saħħithom dik it-tisfira dil-ħin kollu kontinwa minn fuq il-bank illi tinspira lill-players, timmotivhom ħafna. U ċertament illum il-ġurnata nies bħal Guardiola, nies bħal Jurgen Klopp, daw għalija huma nies eċċezzjonali. Kif jiġġeljaw għax illum il-ġurnata aħna nafu li d-dressing room għandha power enormi. U mhux kemm bravu fit-tattika, mhux kemm bravu fil-preparazzjoni, mhux kemm bravu fil-psikoloġija. Kemm bravu timmaneġġja n-nies illum il-ġurnata. Għax illum il-dressing room tiddetta jekk tibqax coach jew le. Fi żmieni 1978, meta ħadd il-liċenzja, il-filosofija tal-coaching u il-pożizzjoni tal-players kienet kompletament weighted in favor tal-coach. Kienet sistema autokratika. Jekk inkun ngħid il-player qod rasek l-isfel, joqgħod. Illum il-ġurnata titqgħod attent kif titellmu l-player. Għax mal-ewwel ikun hemm rewwixta ġewwa d-dressing room u ssib ruħek barra u ma baqgħu ġewwa. The power of the dressing room today is incredible. And the forcefulness is incredible. The clever manager uses the human dynamics biex jagħti ownership, però jżomm l-ownership ukoll. Tgħidli fejn sejjer b'moħħok bil-ħsieb. Importanti li l-plejer jżommu franchised u illi jħoss li huwa parti tal-proġett, però mhux il-proġett. Il-proġett li tibqa' tal-kollettività. U hemmhekk il-human resources jridu jkunu managed għax illum you are dealing with very high egos. Players illi jafu jiswew 100 miljun. L-owner min sa jkeċċi lil dak illi swili 100 miljun. Jew lil coach illi qed jiswili 15 miljun fis-sena. Mhux ovvja fejn hi. Jien għadni niftakar Victor Sherry Alla jaħfirlu. Dejjem kien jgħid tirbaħ kemm tirbaħ prosit il-players. Imma mal-ewwel telfa
kemmu ħmar il-coach. U dik ir-realtà baqgħet. Rari il-players jieħdu it-tort ta' telfa, dejjem taqaf spallej il-coach. Imma l-coach irid ikun kapaċi, u hekk tidħol il-management, il-man management, illi l-players jittihom dik l-importanza, però dejjem jridu jirrikonoxxu li at the end of the day il-post mal-ewwel 11 fil-vetrina jiddeċidiha l-coach. Mela, l-aħħar domanda biex nagħlqu l-parti marbuta mal-futbol, se nsemmilek żewġ logħbiet issa Pippo. Malta Ġermanja tal-Punent tal-1984 u Malta Italja ta' 8 snin wara, 1992. Liema minn dawn iż-żewġ logħbiet se tibqa' tiftakar l-iżjed u għaliex? Niftakarhom it-tnejn żgur, però l-iktar waħda tal-Italja. Tal-Italja għax kien l-aqwa tim li kellhom Italjani. Fil-fatt dak it-tim kien tilef il-final ġewwa Pasadena bil-penalties kontra l-Brażil. Kien tim fenomenali, kellu is-sisin tiegħu il-backbone kien it-tim tal-Milan li kien kisser u ġar kollox li kellu jirbaħ fid-dinja. Il-coach kien tal-Milan, Sacchi, coach kbir. U kif ġiet interpretata l-logħba. Sa 60 minuta konna xejn b'xejn. Plajna żewġ goals 3 minuti. Erġajna ollejna rasna, tħallna fil-logħba, penalty, Baresi mkeċċi, wieħed mill-aqwa players fid-dinja. Fil-pożizzjoni tiegħu kien l-aqwa player fid-dinja f'dik il-pożizzjoni, però overall wieħed mill-aqwa players fid-dinja. Biex jevita goal, handball, penalty, tlifnieh. Erġajna stinkajna, erġajna komplejna dan, niskurjaw, niġu 2-1, u għadni niftakar il-headlines tal-gazzetti kollha nazzjonali Taljani. Una paura di 11 metri. Biża ta' 11 metru. Headline oħra. Vergogna nazzjonale. Questa nazionale a livello di Malta. Se non peggio. Jaw jamluk happy. Niftakar dik il-logħba wkoll. Għax għatlek fil-bidu, jien qatt ma labt futbol, għax ma kontx kapaċi, mħabba il-pis tiegħi. Issek tarani llum isni għasfur tal-bejt, imma kif kont toħxon immess. Ħadd il-player of the match. Is-sajd li bniedem illi qatt ma libes żarbun tal-futbol kif jista' jirbaħ il-player of the match. Ta' dik il-logħba. Player mhux coach of the match. Għax il-destin rrid. Illi dik il-logħba Gianluca Vialli li kienet l-aħħar logħba illi labba t-tim nazzjonali ħabba d-disciplina illu xi jgħid ma' Sacchi f'dik il-logħba stess. Irrifjuta għax iġġielet fid-dressing room ma' Sacchi jitla għal premi li suppost rebaħu. Allura ġurnalisti jiddeċidew illi jagħtu għalili. Ara kif jista' ma ninsiex dik il-logħba. Illi player illi qatt ma libes żarbun tal-futbol jieħu l-player of the match f'logħba epika bħal dik. Grazzi Pippo ta' dawn il-kummenti tiegħek. Sewwa waqfa ta' reklami 3 minuti oħra. Xumbat inkomplu t-tielet part tal-programm, komplu ibatu domandi tagħkom il-Pippo ukoll. Fit-tielet parti tal-programm se mmorru lilin mill-futbol. Biss għal dan nistidunkom biex tibqgħu magħna 3 minuti oħra u nerġgħu nkunu magħkom kif ukoll ma' Pippo Bsajla. Ibqgħu magħna.
Fruit Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Il-fantazija u l-ispettaklu jiltaqgħu għand Game Breaker permezz tal-aħħar żewġ logħbiet li ħarġu fuq il-pjattaformi prinċipali tal-PlayStation u Xbox, Final Fantasy Rebirth u WWE 2K24. Dawn il-logħbiet issa jinsabu disponibbli fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara fejn bħas-soltu intom tistgħu tilqgħu bl-aqwa servizz li l-istaff tagħna lest joffri. Konferma oħra tal-versatilità u ta' kwalità dejjem aħjar li żżomm il-Game Breaker bħala l-aqwa logħob tal-PlayStation ġewwa Malta. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Merħba lura t-tielet parti tal-programm Botta u Risposta fejn illum għandna intervista mill-iktar pjaċevoli ma' l-ex coach tat-Tim Nazzjonali Malti Pippo Bsajla. Inħeġġukom ukoll biex tkomplu tinteraġixxu magħna permezz tal-kummenti u d-domandi li għandna. Kumment oħra li għandna mingħand Brady Buġeja huwa il-Premier League għandu jiġbej 8 u 10 teams mhux iżjed. U Roberto għandu xi domanda oħra rigward Malta, Italja. Fidejkom, fidejk Roberto u fidejk Pippo ħalli tkun tista' twieġeb għal din domanda u nkomplu wkoll l-aħħar argumenti li għandna f'din l-20 minuta wieħed u ieħor. Roberto. Just kurzita Pippo, fil-każ tal-penalty. Il-penalty taker kontu ġaf kien miftijem li jkun Chris Laferla u nkella ġi deċiż dak il-ħin. Inkun qed nikdeb jekk ngħid illi konna preparati, qatt maħlumt illi ħajkonna penalty favorina. That's the honest answer. No, there was no designated penalty taker. Chris Laferla tela biex jieħu penalty and it happened what happened insomma. Ma stawx noqogħdu nibku over spilt milk u that's it. Mela, ħalli immorru għal l-argument li jmiss. Ħafna lilek Pippo jafu bħala il-coach tat-Tim Nazzjonali Malti tal-futbol li tant tagħmel suċċess. Biss naħseb ftit jafu illi inti wkoll kellek karriera fil-Kumitat Olimpiku Malti. Qabel xejn, x'wassek biex tagħmel din bidla bil-futbol? Kont spiċċajt mill-MFA f'Ġunju tal-93 u l-imħallef Gino Camilleri kien President tal-Kumitat Olimpiku Malti u avviċinani għalli ġejjin elezzjonijiet għalli nixtiequ direttur tal-isport għandna struttura ġdida u nixtiequ li tkun id-direttur tal-isport. Għatlu smajna, jekk sa nitħol għal-bicċa ta' xogħol,
mhux titli rrid. Naħdem u iktar naħdem. Għatlu għajli xi tfisser direttur tal-iskort. Mhux titli rrid. Bagħtli brief u oġobni. Oġobni u għatlu iva. Ġiet l-elezzjoni f'Diċembru ta' dik is-sena. Għatlu smajna ma nafx il-Federations ta' 55 Federation ħlif tal-futbol ma nafx kifiri. Jekk minn għalikom jħammur il-ħabbat il-bibien biex jivvotawni insija. Għalli le, aħna nirranġaw aħna u taħbix rasek fuq dat il-vat. Ġiet l-elezzjoni u rajt li sew. Tlajt. Kelli il-Joe Farrugia, li kien president tal-basketball, kien ġilura mill-Australja, kontesta kontrija u kienem minn għalija Tony Gio u kol, jek niftakar sew. Urbaħtien. U domt imbagħad sa 2009, January 2009. Ovvjament kull 4 snin kienem elezzjoni u kull darba tlajt. Parti mill-karika tiegħi kienet ukoll xef de missjoni ġifieri nil-lidja it-timijiet fil-lob Olimpiku, l-lob tal-Mediterran, l-lob tal-Commonwealth u l-lob tal-pajjiżi żgħar. U kien hemm raġuni għalfejn kelli nil-lidja jien, għax jien kont in charge tal-programm tekniku, allura ovvjament kelli nkun preżenti u nil-lidja t-tim biex nara il-proġett illi fassalt from A to Z, għax meta wasalt ma kien hemm xejn, assolutament xejn. Xejn. La pjanifikazzjoni, la fejn sejrin, la skemi, xejn. Allura, kien ovvju li kien li nkun preżenti għal kull tappa biex nara fejn qegħdin fil-macroplan tagħna dak li kont qed ngħid fuq il-futbol. Ovvjament, I put it into practice meta jien mort il-Kumitat Olimpiku Malti. Kelli l-full backing ta' Gino Camilleri u tal-eżekuttiv, to be honest. Complete free hand. Vera konna nikkonsultaw, però at the end of the day, I had a very free hand biex immexxi il-departiment tiegħi li kien il-sport, il-technical side of logistics u l-organization u daħħalt struttura qawwija ħafna. Biex naħat xed tal-sport science, minn naħa tal-administrative capacity, ta' kif il-kultura kellha tinbidel u mhux immorru biex nieħdu sem, immorru biex verament nikkompetu. Allura dik tirrekjedi a lot of psychological backtracking illi jien fil-fatt kont ġibt team ta' xjentisti Russi issettjajt il-Functional Diagnostic Center ġewwa l-Università u dejna nimmonitorjaw l-atleti ta' disċiplini illi aħna konna nieħdu sehem f'daw il-lobiet. U mbagħad indunajt illi l-coaches tal-disċiplini vari ma kienux edukati mhux good manners, edukati mod illi jistgħu jifhmu dak li kien ħireġ mill-laboratorju xjentifiku. Allura kelli nġib 10 coaches għal 10 disċiplini illi kienu mir-Russja stess li jistgħu jinterpretaw ir-riżultati li kienu joħorġu kull 6 ġimgħat dak li ngħidulu mesocycle fil-periodization tal-atleti, ħalli jużawha bħala għodda u mhux bħala biċċa karta li qaset nifhem il-figuri li hemm fuqha. U fl-istess ħin ikun hemm il-coaches Maltin attached ma' daw ir-Russi biex jitgħallmu mill-esperjenza tagħhom. U r-riżultati bdew ġejjin u saħansitra spiċċajna fil-lob tal-Olimpiku tat-2004 spiċċajna illi William Ketkuti spiċċa fl-8th position u ħad diploma Olimpika li kienet l-unika darba li poġġejna atleta f'dik il-pożizzjoni għolja.
u kieku investejna iktar f'William, William kien a strong candidate għall-ewwel medalja Olimpika tagħna. Fil-fatt niftakar jiena fl-2008 li Ketkuti kien vittin ħafna illi jikseb medalja biss jiena ippreparajt naqra ta' grafika wkoll għal segwaċi tagħna fejn għandna żewġ tabelli. It-tabella ta' fuq hija il-run illi kellna ta' medalji meta inti Pippo kont qiegħed ix-xef de missjon tal-lob tal-pajjiż iż-żgħar mill-95 sal-2007 fejn fil-95 kellna 12 medalja, ilħaqna pik fl-2003 fil-lob tal-pajjiż iż-żgħar li kellna u Malta fejn saħansitra Malta rebħet 11 medalja tad-deheb 15 fidda u 15 bronz għal total ta' 41 u fl-2007 li kienu l-aħħar lob tal-pajjiż iż-żgħar li ħadd sehem fihom inti bħala xef de missjon Malta rebħet 30 medalja. It-tieni tabella li qegħdin naraw tirrigwarda ir-rappreżentazzjonijiet Maltin fil-Commonwealth fil-lob tal-Commonwealth fejn fit-98 marbaħ nebda medalja, fl-2002 Malta rebħet medalja tal-bronz u fl-2006 Malta rebħet waħda fidda u waħda bronz. Id-domanda li għandi għalik fuq dan il-perjodi meta inti kont kap tad-delegazzjoni Maltija fil-kompetizzjonijiet tal-lob tal-pajjiż iż-żgħar, Olimpjadi u l-lob tal-Commonwealth hija f'liema aspetti taħseb li l-isport Malti għamel progress dan il-perjodu? Mill-aspetti kollha. Jien niftakar illi fil-lob tal-1993 qabel ma ġejt jien f'Ġunju tal-93 ġejt f'Diċembru, Malta kienet ospitat il-lob tal-pajjiż iż-żgħar għall-ewwel darba. U kienu tlifna ħafna flus. Meta għamilt il-lob fil-2003 għax kont id-direttur tal-lob, għamilna mijiet ta' eluf ta' liri Maltin mhux euros profitt. Ivri anka mill-aspett kommerċjali, mill-aspett finanzjarju, kien hemm spinta enormi. Il-għala, għax bir-riżultati bdejna insibu min jibbakkjana. Sirna kredibbli, sirna mhux immur u nħabbat il-bib u nagħtik iċ-ċejċa, intik xi ħaġa żgħira isek qed intik il-karità. We became a good business proposal. Għax ir-riżultati meta inti tassimilja prodott, brand, jew ditta corporate identity with a success story, inti għandek a win-win situation. Allura l-ewwel aħna kellna to get our house in order, create an aura, create an image, għalhekk imbagħad ibbrandjajna ruħna Team Malta, għamilna branding ta' Team Malta, u sibna l-sponsors bil-mijiet ta' eluf illi kważi jiġu warajna. U mhux tal-parastatali ta' jew fejn kellu interess il-gvern, no, private entities illi kellhom a commercial vehicle through which to brand and to cross-market, cross-promote ngħidulu. U allura mill-aspett finanzjarju indirizzajna illi mingħajr flus la tagħna u laqqas bus. Mill-aspett tekniku kellna ndaħlu x-xjenza, kellna ndaħlu struttura ta' coaching, kellna ndaħlu sistemi edukattivi ta' team leaders, għax il-federations kienu jibgħatu nies f'dar il-lob mhumiex adattati biex jagħmlu l-pjaċir għax tal-kumitat u għax dak u għax liħor. Saħansitra fil-lob ta' Luxembourg għadni niftakar
Fil-ġurnata ta' wieħda mill-competitions, wista nsemmi l-sport, biex ma nweġġaħ il-ħadd, qed jiġġieldu mad-delegat tagħhom għax da ingħata l-badges mill-federazzjonijiet l-oħrajn. U li jżommu għalih, tista' timmaġina, sejra l-kompetizzjoni, u jien ħana qajjem plejtu fuq biċċa badge. Allura ħriġna korsijiet fejn nedukaw bir-rwol, bl-obbligi u bil-duties illi min jiġi ma' Team Malta irid ikun kwalifikat, adattat u jaf x'inhuma d-doveri tiegħu. U mhux jiġi xalata, u mhux jiġi jara d-dinja fuq dar il-Kumitat Olimpiku. Għandu rwol u rrid jgħixu dak ir-rwol. U mbagħad daħħalna skemi lill-atleti. Għax dawn huma stakeholders, finance, administrative capacity, athlete centered, xogħolna rrid ikun ċentrat fuq l-atleta. U mhux fuq l-ego trips għax jien u għax jien u għax iktar jien. Allura għamilna 2020 scheme. Għamilna protokoll mal-Kumitat Olimpiku Taljan fejn inġibu coaches għaw u nibatu atleti bil-mijiet, bit-timijiet sħaħ ġewwa l-Italja. Formia, kullimkien, Acquacetosa, kullimkien batnihom, Coverciano, anke l-futbol Gwadania. Mbagħad rajna illi hemm bżonn illi ndaħlu l-sport psychology. U skema Medicaid holistiku fejn għandna recovery, massage, psychological skill training, physiotherapy, blood testing, kollox, konna għamilna ftehim mal-kapwa u kellna 180 atleta, elite athletes, killi kienu looked after from A to Z mill-aspett mediku. Rehabilitation, kull ma bżonn. Gymnasium, għamilna tana ftana. Allura, bdejna nikkreaw in diversi dipartimenti oġġetti biex l-atleta iħossu ruħu importanti, iċ-ċentru tal-attività tagħna. U igawdi, daħħalna l-bonus scheme. Però rrid ngħid ħaġa waħda. Nixtieq illi kellna l-flus illi kellhom għall-lob tal-pajjiżi żgħar is-sena l-oħra. Kellhom 5 miljuni biex jippreparaw. Aħna kellna 150,000 għall-isport kollu. 150,000. Meta jkun niġi biex inqassam il-budget għax inkun niddeċidi min se jieħu biċċa mill-kejkek u min se jieħu biċċa kejkek. Nibda nħabbat rasi mal-ħajt. Imma mbagħad jinqbad sistema illi success breeds success. Jekk trid iktar mill-kejk, trid tirendi r-riżultat. M'hemm xejn bid-dritt. Jien m'iniex hemm biex noġob jew biex niġri wara l-vot tiegħek. Jew ittini r-riżultat, allura iva nxarbek, però jbina r-riżultat inti issa jkollok l-istess backing bħal ħadd ieħor. Għax 150,000 tista' timmaġina. I mean, il-preparazzjoni ta' 10 disċiplini ta' 150,000. U l-bonus għal dawk l-44 medalja taf kemm kien? Il-total 25,000 ħriġna. Kont qed nara bniedem ħa medalja waħda ħa 25,000 daħseb wara. Però xorta waħda, l-atleti jiena ili minn 1976 fil-sport mingħajr il-bona volontà tal-atleti li ġib intqajt magħhom sija fil-futbol, sija fil-Kumitat Olimpiku, jien qatt ma stajt ikolli da sodisfazzjonijiet. Għax l-atleta at the end of the day makes or breaks you. U trid tirrispettah, però fl-istess ħin trid turi illi you are running the ship. Roberto?
Pippo, kemm temmen li ninsabu l-bogħod milli naraw lil Malta terbaħ xi midalja fil-logħob Olimpiku? Anke speċjalment minn dak li tara inti fix-xena sportiva lokali fejn minkejja kollox għandna diversi sportivi li qed jagħmlu isem tajjeb għal pajjiżna f'dixxipline rispettivi tagħhom, jiġifieri progress sar, imma ovvjament kemm ninsabu l-bogħod milli nistgħu noħolmu li xi darba nirbħu midalja. Irridu ninvestu. Vera, 5 miljuni huma ħafna, però rridu nkunu iktar selettivi u mhux nużaw il-flus bħala mezz jew għodda biex nirbaħ elezzjoni. Irrid ikolli l-gazz, jekk nara l-potenzjalità f'atleta, irrid ninvesti f'dak l-atleta. Anke kien ġi kritikat, anke ħadd ieħor jgħid u jien le, urini t-talent. Urini l-commitment, urini s-serjetà, urini l-professjonalità u iva. Naħseb fik ukoll. Però l-problema li għandna llum il-ġurnata u li kellu William Ketkuti wkoll illi kien jiġbed ħafna era għax qed tgħinu l-William. Għax qed tgħinu l-William. Imma skużi, jekk ma ngħinx il-William, il-min sa ngħin. Allura rrid ikollna talent identification tajjeb ħafna. U support network from A to Z fejn verament jeżisti t-talent. And we call a spade a spade. Mhux qed ngħid ma tiffinanzja xi ħadd ieħor, però rrid ikun hemm prioritization. U skaletta illi jekk jien elit, vera elit, u mhux indaħlu kulħadd fil-keffa tal-elit, u mbagħad il-kejk irid naqsmu għal ħafna ħluq. Irrid inkun selettiv. It-Taljani jgħalmuna. Meta jiġu biex jinvestu fl-isport, għandhom żewġ budgets. Il-budget il-konida, il-budget ġenerali illi jgawdu minnu kulħadd. U mbagħad il-budget speċifiku illi jgawdu minnu dawk illi potenzjalment sa jirbħu medalja fl-Olimpjadi. U kif jażlu l-isport fejn jinvestu hija tal-iskantament. Huma jażlu l-isport fejn l-inqas nazzjonijiet li jieħdu sehem fih. U jwadbu ħafna flus fih. Il-għala. Għax statistic probability hija akbar. Jekk jien, per eżempju, fil-fencing, Italjani għandhom tradizzjoni fil-fencing, fil-cycling, fil-shooting, għaw 3 sports, illi huma jittargetjaw, jgħid isma' kull ma hemm 30 minn 210 nazzjonijiet jieħdu sehem. Mela għandna aktar probabilità statistikament illi jkollna suċċess. Mela, insibu t-talent u ninvestu f'dak l-isport. Ivri, is-selectivity mhux biss fit-talent tal-atleta, imma anke fil-elite sport li ħatażel biex tifinanzja u tippompja ħafna liri. Archery, sport ieħor illi jittargetjaw huma. Huma fejn għandek ħafna pajjiżi jieħdu sehem pereżempju fl-atletika, jafu l-Amerikani hemm dominanza, u mbagħad fil-long distance għandek l-Afrikani. Illi il-medalja okej tirbaħ waħda, 2, 3, 4, però id-differenza hija li fil-fencing tirbaħ 6, 7, 8, 9, 10 għax għandek in-nisa, ġiel, għandek il-foil, għandek 3 disciplini f'kull gender. Fil-judo. Allura, aħna rridu nkunu ma' kakki bħala. Ara l-kas tal-Ingilterra. L-Ingilterra qabel ma daħlu l-flus, dak li jgħidulu il-Camelot scheme, Camelot going back to King Arthur, u Round Table, they were the laughing stock fid-dinja Olimpika. Għax dejjem kienu jirfu medalja, law medalja, lem medalja. Kif bdew jippumpjaw il-liri,
u kellhom talent identification u support scheme għall-atleti. Illum il-ġurnata l-Ingilterra hija fit-top 8 tan-nazzjonijiet fil-middle table. And again, they target certain sports. They're strong in rowing, there's anka Taljani, rowing, sport ieħor, fejn mhux ħafna nazzjonijiet jmorru għalija. Irid ikun hemm strateġija u irid ikun hemm inqas ejra u mhux jekk jaraw atleta qed jibbenefika għax hemm raġuni. Għax hemm it-talent, hemm is-serjetà u hemm assoċjazzjoni warajh illi qed tagħmel l-affarijiet sew. Mela M'għandix għalfejn ngħidu, isma' San Marino rekku fi-shooting propjament. Ngħid it-Taljani targetjaw ix-shooting. Issa dawk jgħidu sempre fil-pajjiżi żgħar, dawk l-istess atleti. Mela Pipponna l-aħħar messaġġ li batulna Josef Camilleri qed jgħidilna semmilna table football fejn Malta wkoll l-Italjani qed intuhom kedda l-veterani World Champions u il-Champions Ewropej rebħulna fl-aħħar u teams bħal Valletta wieħed l-ewwel fid-dinja u Bormla t-tielet. Pool ukoll però nibqa' noħlom b'medalja Olimpika. Għandek xi kumment tal-Josef li semmilna t-table it-table football apparti min-naħa ta' riżultati dejjem urew li kienu assoċjazzjoni serja jieħdu l-affarijiet bis-serjetà, l-kampjonati tagħhom, jorganizzaw, għandi kull rispett lejhom. Il-problema li mhuwiex sport Olimpiku per se, jiġifieri mhuwiex fil-programm Olimpiku, ma jfissirx li fil-futur ma jkunx għax issa fil-logħob ta' Franza li ġejjin l-Olimpjadi ta' Franza, hemm ċertu sport qegħdin dejjem jintroduċu sport ġdid. Jiġifieri iva għada pitada jista' jkun li naraw it-table football u l-Maltin we can stand tall. Mela, l-aħħar sak domanda. Messa għandek l-segwaċi tagħna li l-lejla qegħdu nisegwu dan il-programm. Jiena messaġġi ma tantx niddelitta bihom. L-unika ħaġa li nixtieq illi nitalmu inneħħu lejra illi xi kultant tidħol u tagħmina u jekk naraw talent nibbakkjaw u mhux naħdmu kontrih għax mhux l-isport tagħna. Hemm bżonn li nkunu iktar maturi f'kollox. Dak illi fil-mument ta' suċċess u anke fil-mument ta' insuċċess għax l-isport is-sabiħ tiegħu huwa meta tirbaħ, però wkoll trid taċċetta t-telf. U rridu nkunu maturi fiż-żewġ naħat. U importanti wkoll dak li għamlu l-ġenituri. Il-ġenituri rridu jifhmu li huma għandhom rwol essenzjali u importanti. Però jridu jifhmu li jridu jagħtu l-ispazju tal-għażliet lit-tfal tagħhom. U mhux jimponu il-messaġġ ta' Sinner, it-tenista Taljan li qed jagħmel furur jgħid number 2 fid-dinja llum il-ġurnata, kienet meta rebaħ. Jien ngħid grazzi lill-ġenituri tiegħi illi qatt poġġew l-għażliet tiegħi fid-diskussjoni jekk għandix nagħmel hekk jew nagħmel hekk. Jaħasraw Malta xi kultant il-ġenituri jikkorrompu l-iżvilupp tat-tfal tagħhom stess. Hemm bżonn jieħdu pass lura u jħallu t-tifel jiżviluppa fin-naturalezza tiegħu. Jekk għandu t-talent ħajoħroġ, m'hemmx għalfejn tiġi u tagħmilha tal-prepotenti u tal-buli. Mela, Pippo, grazzi, kienu satej mill-iktar pjaċevoli, jiena personali nista' ngħid li ħadd ħafna pjaċir ukoll
nisma dak li kellek xtejdilna. Grazzi wkoll lil Roberto li bħassoltu assistini f'dan il-program ta' botta u risposta. Grazzi kbira wkoll tmur l-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, El Catalan, Game Breaker u Your Beauty Essence. Bħassoltu nħeġġitkom biex tużaw is-servizzi ta' dawn prodotti u stabilimenti għaliex indirettament tkunu qegħdin tgħinu l-kamra sportiva tkompli tikber u tkompli tagħti kontenut u intervisti tal-ogħla livell bħalma wassalnilkom illejla. Dan il-programm minn hawn ftit ieħor ukoll ser ikun fuq il-YouTube channel tagħna, jekk forsi nħaqtu l-programm minn issa, għaldaqstant tinsewx tidħlu tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn minn dak kollu illi il-kamra sportiva tkun qed ittella tista' tgħid ta' kuljum. Il-programm li jmiss ser ikun nhar il-ħadd filgħodu wara l-Grand Prix tal-Awstralja tal-Formula 1 fejn din id-darba jiena ser nkun qiegħed nidħol live nagħti ir-reazzjoni tiegħi għal dak kollu illi nkunu rajna ġewwa Albert Park f'Melbourne telli għalli titlaq fil-5 ta' filgħodu ħin Malta. Ovvjament matul il-weekend se nkunu qegħdin nagħtu s-solitu kontenuti ta' aġġornamenti fuq dak kollu li jkun qiegħed jiġri ġewwa l-Awstralja. Botta u risposta jirritorna il-ġimgħa d-dieħla għadna qegħdin naraw għax ta' ħan iddiskutu probabbilment se nagħmlu xi ħaġa fuq futbol Taljan ukoll. Għaldaqstant stay tuned ibqgħu magħna fuq segwu dejjem il-paġna tagħna ta' Facebook ħallu wkoll tkunu tafu x'inhu ħajkun ġej bħala programmi u kontenut. Din il-ġimgħa fil-fatt il-programm il-ġimgħa tal-Kamra Sportiva mhux se jsir minħabba li għandna l-waqfa internazzjonali u ħassejna li għal programm wieħed ma kienx valla pena illi ntellawh bis-serħu raskom. Lorjana tirritorna l-ġimgħa d-dieħla meta tirritorna l-iskeda kollha tal-programmi wara wkoll waqfa internazzjonali tal-futbol. Sakemm nerġgħu niltaqgħu fil-każ tiegħi tarawni nhar il-ħadd, fil-każ ta' Roberto taraw ħallum ġimgħa. Nringrazzjawkom tal-lejla kontu magħna, il-lejl it-tajjeb u ħudu ħsieb. Botta u risposta ġim wassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, El Catalan, Game Breaker u Your Beauty Essence.